Il-Kunsill Konsultattiv għan-Nofsinhar ta' Malta organizza seminar li fih ħarġu diversi proposti għat-turiżmu fin-nofsinhar ta' Malta. Fost dawn hemm il-proposta Turiżmu f'Darna. Din il-proposta għandha lan li tinkoraġġixxi lil sidien ta' djar kbar fin-nofsinhar ta' Malta jibdew jilqgħu it-turisti fuq bażi bed and breakfast. Proposta oħra kienet biex il-Gvern, flimkien mal-Awtorità Maltija Turiżmu, inidi skemi li permezz tagħhom is-sidien ta' palazzi, vilel u djar ta' ċertu valur jiġu nkoraġġati biex jagħmlu użu minnhom għal skop turistiku. Il-Kunsill Konsultattiv enfasizza dwar il-ħtieġa li jerġa' jkun hemm lukandi ta' ċertu livell fil-nofsinhar ta' Malta, bajjiet Blue Flag, ċentri tas-sajd u ċentri tal-għadis, kif ukoll mużew tal-ħut u s-sajd. Preżenti għal dan is-seminar kien hemm il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zamit Lewis li qal rridu nibdew inħarsu lejn in-nofsinhar ta' Malta bħala destinazzjoni turistika distinta u rilevanti. Il-Ministru għat-Turiżmu qal li l-Gvern qed jaħdem biex aktar turisti iżuru n-nofsinhar ta' Malta. Spjega kif skont stħarriġ tal-Awtorità Maltija Turiżmu 32% ta' turisti iżuru l-Kotta Nera filwaqt li Marsa Xlok hija l-aktar lokalità min-nofsinhar ta' Malta illi tattira turisti leha. Il-Chairman tal-Kunsill Konsultattiv għan-Nofsinhar ta' Malta, Silvio Parnis, ħabbar li l-Kunsill se jkun qed jikkummissjona studju dwar il-potenzjal turistiku fiż-żona u ieħor dwar l-istorja fiż-żona. Parnis qal li dawn għandhom iservu ta' għodda effettiva illi għabbażi tagħha jkunu jistgħu jittieħdu ċertu deċiżjonijiet u jkunu attirati fondi tal-Unjoni Ewropea.